Peter Cotton, Peter Cilia u Nazzareno Bartolo. 3 persuni li nataw l-aħħar tislima f'dak deskritt bħala funeral tal-foqra. Fost dawn it-tlieta wieħed minnhom kien ilu mejja tal-kważi sena u nofs u ħadd ma resa l quddiem biex iħejjilu il-funeral tiegħu. L-etajiet tagħhom kienu jvarjaw bejn it-62 u l-71 sena u għamlu żmien twil fil-friża biex ma jiddekomponux. F'kappella bis-swit il-kamra mortwarja kien jixed iskiet taqtaw b'sikkina. Id-dieqa li kienet tinħass ma kienx biss minħabba l-mewt. Ċertament kull mowt jew firda hija taqsim il-qalb, iżda hija aktar taqsim il-qalb meta s-solitudni tibqa' tidwi wara mewtek. Qabel ma twiebed ħallew il-kamra mortwarja tagħhom tislima id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Huwa qiegħed kuruni tal-fjuri fuq kull tebut. Dan fil-waqt li Patri Leonard Falzon ta' il-barka. Il-funerali ta' dawn it-3 persuni saru wara qatt ta' notifiki bil-posta reġistrata fejn ħadd mill-qraba jew ħbieb ma resa l quddiem u bekk daħal l-istat biex jagħti difna xirqa lil dawn il-persuni. Barra il-kamra mortwarja der il-kummissjonant biex bekk wassal għall-aħħar vjaġġ lil dawn il-persuni li ndifnu f'qabar pubbliku fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.